Il-proġett infrastrutturali li jinsab għaddej fit-Triq Għeriexem Fir-Rabat li qed tinbena mill-ġdid b'investiment ta' 4 miljun euro jinsab nofsu lest wara li fl-aħħar xhur inbnew pedamenti siguri u aktar b'saħħithom u beda x-xogħol fuq Belveder li jinkludi passaġġi ġodda, bankijiet li jħarsu fuq Wied Għeriexem u żoni b'ħafna siġar. Fl-aħħar xhur il-ħaddiema lestew ħafna mill-istruttura tal-pedamenti ġodda ta' din it-triq twila 800 metru. Biex terġa' tinbena t-triq u l-Belveder ġdid li qed isir magħha, Infrastruttura Malta poġġiet aktar minn 100 pilastru tal-konkos u l-azzar imnifdin 15 il-metru taħt l-art. Il-kuntratturi tal-proġett għaqdu flimkien il-pilastri bit-travu twil tal-konkos u fuq il-pjattaforma tpoġġew madwar 6,000 blokka kbira tal-franka u tunellati ta' konkos biex jibnu ħajt wiesa 7 metri biswit il-ħajt ta' sejjeħ dajjef mibni fuq it-tafal li fuq kienet isseraħ it-triq eżistenti sakemm bdiet iċċedi f'dawn l-aħħar snin. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrika Toppardi fakkar li l-proġett tal-Belveder Fl-Għeriexem beda f'Lulju li għadda wara snin ta' appell għal azzjoni mir-residenti li jgħixu f'din it-triq. Intervenejna f'dak li hija struttura ta' taħt, infatti kien sar xogħol b'urġenza minħabba li anke triq bdiet iċċedi u anke periklu għall-inħawi, għall-residenti tal-inħawi, dak ix-xogħol issa kważi lest. Għaldaqstant bdejna in-naħa ta' fuq fejn kif taraw anki in-naħa ta' warajja, bdejna bil-gallerija u ovvjament għaddejn ukoll xogħlijiet marbutin ma' servizzi. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura qal li x-xogħol huwa affukat ukoll fuq is-sistema għall-ilqugħ tal-ilma tax-xita bejn vjal il-ħaddiem, triq tat-Tabija, Triq Għeriexem u Triq Għajnqajjet. Din hija triq illi la 20 ta' snin iċċedi taqa' bil-mod il-mod mibnija fuq it-tafal u għalhekk kellna ninvestu f'infrastruttura li qabel xejn issaħħaħ il-pedamenti tagħha, imma mbagħad ovvjament il-prodott finali ser ikun ta' sodisfazzjoni. Llum imma ħabbarna punt importanti ħafna li qed naħsbu wkoll għall-ilqugħ tal-ilma tal-għargħar tal-ilma fiż-żona ta' Għeriexem u tan-Nigret illi tant dbati wara x-xita qalila li tagħmel matul ix-xhur tax-xitwa.